Dire Straits, grupp mużikali Ingliż tal-mużika rock li naqdu flimkien fl-1977 u magħrufin l-aktar għal kanzunetti Sultans of Swing u Walk of Life. Il-mużika tagħhom se tkun fil-qofol tal-Hamrun Music Festival li se jfakkar lil din il-band leġendarja b'uħud mill-mużiċisti li saħansitra daqqew u rrikordjaw magħhom u li llum jiffurmaw il-grupp DSL, Dire Straits Legacy. Jiftħu s-serata Family Tree, band lokali magħmula minn Charlie Busuttil u ż-żewġ titfal tiegħu, Gianluca u Luigi. Ma' TVM News huwa qal li din hija waħda mill-ikbar kisbiet tagħhom, kemm bħala familja u anke bħala grupp. Daqqejna ħafna venues u ħafna festivals u ħafna postijiet kemm Malta u kemm barra, però naħseb li tiftaħ għall-band bħal Dire Straits Legacy li ma naħsibx. Għalina hija xi ħaġa kbira. Jiena twilit fis-74, allura fl-aħħar lejn l-aħħar tal-80s meta kont sixth form il-grupp kollu ta' ħbib tiegħi nsemmihom minn hawn u waħda mill-iktar biss li konna nsemmu kienu Dire Straits. L-organizzatur tal-avveniment, Clint Bonavia, għalinna li fost il-membri li se jdoqqu hemm Alan Clark, il-pjanist oriġinali ta' Dire Straits u wieħed mill-membri uffiċjali li kien kruċjali għas-suċċess internazzjonali tal-grupp. Wieħed minnhom huwa il-full member li huwa Alan Clark, li dawn huma tajb li nsemmu li huma leġendi tal-mużika. Alan Clark huwa Grammy Award winner u Hall of Fame. Ukoll ġej fil-Palmer, Mel Collins u Danny Cummings. Dawn huma session musicians li kienu fi żmien mad Dire Straits. Dawn il-mużiċisti flimkien ma' oħrajn se jkunu qed iwasslu taħlita ta' rock, blues u folk li jidbu fit-toroq Maltin. Il-kunċert se jsir fid-9 ta' Lulju.